poġġew f'posthom is-seba' strutturi tal-azzar li se jiffurmaw il-gverta tal-flyover il-ġdida tal-Kirkop Tunnels and Airport Intersection Project. Din il-flyover se toffri korsija diretta minn ħalluqa lejn il-mina ta' Kirkop u se tkun twila 400 metru u magħmula minn 7 biċċiet tal-azzar li jisnu 300 tunnellata. Dan il-proġett b'investiment ta' 18 miljun euro issa daħal faż intensiva ħafna fejn ħafna mix-xogħlijiet se jkunu qed isiru bil-lejl. Dan il-proġett se joffri konnessjonijiet eħfef u aktar siguri lejn il-lokalitajiet ta' ħalluqa il-Gudja, Birse Abuġa, Kirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, iż-Żurri u Safi, kif ukoll inħawi oħra fil-viċinanzi. Il-proġett se jtejjeb ukoll l-aċċess l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Port Ħieles, żewġ destinazzjonijiet kruċjali għal diversi setturi tal-ekonomija. Il-perit ta' dan il-proġett Anton Zammit spjega li fil-jiem li ġejjin se jibdew jitqiegħdu s-sitt strutturi tal-azzar tal-flyover tal-Luqa Junction Project. Il-ġimgħa d-dieħla se jkompli proċess ieħor fuq proġett ieħor li huwa simili bħal dan li huwa Luqa Intersection Project li huwa in-naħa l-oħra ta' ħalluqa faċċata tal-Dinitrol fejn hemmhekk għandna bridge simili għal dak li għandna warajna jikkonsisti minn 6 gverti mhux 7 u l-proċess se jkun li simili bħal dan jitqiegħdu bil-lejn u jsir sensiela ta' wel. Dan il-proġett flimkien ma' Luqa Junction Project li qed jinbena bis-switu se jnaqsu l-ħin tal-ivvjaġġar sa' 74% f'kull direzzjoni tul din ir-rotta. Se jeliminaw ukoll żewġ żoni magħrufin għall-inċidenti billi jneħħu l-ħtieġa li l-vetturi jaqsmu kontra xulxin fiż-żewġ roundabouts. Fl-istess waqt permezz ta' faċilitajiet aktar siguri se jonqsu wkoll ir-riskji ta' inċidenti għal dawk li jkunu għaddejjin f'din iż-żona bil-mixi jew bir-rota. Dawn iż-żewġ proġetti se jwasslu wkoll għal titjib sinifikanti fil-kwalità tal-arja f'ħalluqa il-Gudja u inħawi oħra fil-viċin. Fil-fatt huwa stmat li se jnaqsu sa 9 tunnellati emissjonijiet tal-materja partikulata kull sena. Bl-istess mod l-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju li huma fost l-akbar kontributuri tal-kriżi fil-klima se jonqsu bi 33,000 tunnellata kull sena.